Sena ilu l-perit Ruben Abela sar wieħed mill-ftit Maltin li ddeċieda li jmur l-karozza li taħdem bid-dawl. F'dawra li għamilna mal-perit Abela fatt ta' toroq fiż-Żejtun, il-perit qalilna li ma jdispjaċih xejn mill-għażla illi jagħmel. Qalilna li bl-għażla li jagħmel mhux biss qed iħares l-ambjent iżda qed jibqalu ħafna aktar flus fil-but. L-idea li nipprova nnaqqas it-tniġġis ambjentali jiena u nsuq u jiena nimxi minn post tal-ieħor. Naħseb dik kienet l-iktar primarja. Mbagħad għandek l-aspett ekonomiku ta' tifdil ħanejdu hekk li tifranka milli kieku tuża il-fossil fuel direttament għall-użu elettriku. Il-perit Abela xejjen il-perċezzjoni li karozza elettrika ma tiġrix daqs karozza normali. Timxi l-istess ħaġa bħal karozzi normali, anzi tella l-speed iktar malajr minn karozzi normali, allura titsuq iktar b'kawtela. Spjega li min ikollu karozza elettrika huwa ideali li jkollu garaġġ bid-dawl fejn iħalliha tiċċarġja x'jien ikun jixtieq. Dan minħabba li fi kliemu huwa inkonvenjent biex tiċċarġja ma' charging points inferxi ma' Malta u Għawdex, minħabba li l-karozza ddum biex ittella l-batterija u l-units tad-dawl jiswew iktar. Il-perit Abela żied jgħid li n-nefqa biex iħaddimha qed tiġih inqas għax għandu l-pannelli u l-uniku dispjaċir li għandu u li ma stennix ftit aktar għax illum ma tħallas ebda taxxa ta' reġistrazzjoni biex iddaħħal karozza li taħdem bid-dawl. Għalli minn informazzjoni li ġabartu l-sena li ilu b'dil karozza, in-nefqa hija ta' madwar 400 euro fis-sena, waqt li n-nefqa fi fuel b'karozza li taħdem bil-petrol hija ta' madwar 1000 euro. Huwa qal li l-karozza ġdida bid-dawl tiswa madwar 30,000 euro, waqt li second hand tista' tinkiseb madwar 10,000 euro. Dan wara li tinqata' r-rifużjoni mill-iskema tal-gvern. Il-perit Abela żied jgħid li l-karozza fiha wkoll għatta żvantaġġi fosthom li s-sewwieq ma jismax il-ħoss tal-magna bħal ta' karozza tradizzjonali. Għalli dan jaf ikun ta' periklu f'żoni urbani u s-sewwieq irid joqgħod aktar attent minħabba li ma qed jimxi mhux dejjem jinduna bil-karozza. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li issa hawn aktar minn 1000 karozza ta' dan it-tip fit-toroq Maltin.